Raġel ta' 28 sena minn Bormla intbagħat fil-Facilita Korrettiva ta' Kordin akkużat li seraq basket minn karozza fil-Marsa. Intant Tfajla ta' 18 sena ngħatat sentenza sospiża 3 snin wara li ġiet akkużata fuq kompliċità fl-istess każ. Fil-Qorti ntqal li Tfajla pruvat taljena tifel li kien qiegħed f'karozza sakemm ir-raġel ta' 28 sena ħata fil-basket minn fuq is-sit tal-passiġġier. Ir-raġel li huwa magħruf sew mal-Pulizija f'Mejju li għadda seraq karozza u prova jiġbed flus minn ATM b'kard misruqa. Il-mara jiġbed ħatja tal-akkużi miġjuba kontrija waqt li r-raġel wieġeb mhux ħati. Mara ta' 57 sena mix-xajra Ghawdxija ngħatat il-liberta provizorja taħt Garanzija Personali ta' 3,000 euro. Hija kienet akkużata li tat fastidju lil persuna eddita u ikkaġunat ilha biża'. Hija ġiet akkużata wkoll li kisret il-paċi pubblika, ġarret arma li taqtaw bil-ponta mingħajr il-permess tal-Kummissarju tal-Pulizija kif ukoll li jeddet l-istess persuna permezz tas-social media. Raġel ta' 43 sena minn Ħażabbar ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 6,000 euro. Huwa tressaq il-qorti akkużat li f'Ottubru tal-2007 seraq u ħebba l-anzjan ta' 73 sena minn Witilajn. Skont il-prosekuzzjoni, ir-raġel ta' 43 sena flimkien ma' 2 oħra tajru lill-anzjan u offrewlu li jieħduh l-isptar. Iżda minflok ħaduh f'garaxx fejn sawtuh u serqulu ċ-ċavetta tad-dar biex minn hemmhekk baqgħu sejrin id-dar tal-anzjan u serquh. Intant f'każ ieħor separat żewġ tfajliet waħda ta' 17-il sena u oħra ta' 22 sena tresqu l-qorti akkużati li serqu minn żewġ tiħwienet f'Birkirkara. It-tfajliet residenti ħall-Qormi tresqu l-qorti ftit tal-ħin wara li kienu arrestati.